Id-deputat nazzjonalista fil-Parlament Ewropew Roberta Metsola kixfet dak li ntqal lilha b'konfidenzjalità waqt seduta speċjali tal-grupp ta' ħidma fih dan il-Kumitat għal-Libertajiet Ċivili LIBE. Innutat dan il-Gazzetta Kulħadd li żiedet tgħid li fost oħrajn Metsola staqsit jekk il-Pulizija hijiex qed tinvestiga xi persuni politiċi brabta maqtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan il-grupp tlaqqa nhar l-Erbgħa li għadda fejn fost oħrajn iddiskuta qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'Malta u ta' Jan Kuciak fl-Slovakkja flimkien ma' uffiċjali tal-Europol, tal-FBI u l-Eurojust. Is-seduta saret bil-bibien magħluqa u l-prassi f'seduti bħal dawn huma li ma joħroġ xejn fuq dak li jkun intqal peress li f'dawn is-seduti jkunu nataw dettalji sensittivi. Eżatt kif spiċċat is-seduta fil-magħluq, f'seduta warajha hija għamlet referenza għal dak li ntqal lilha b'konfidenzjalità. We have been informed that the police had no reasonable suspicion until today to call in any politically exposed persons for questioning in connection with Daphne Caruana Galizia's assassination and in particular certain stories she was working on. Jidher li bosta membri parlamentari Ewropej huma urtati b'dan għax teżisti l-biża li dan l-aġir jista' jxekkel l-investigazzjonijiet li għaddejjin. Intant il-mistoqsijiet politiċi ta' Metsola ġew injorati kemm mill-uffiċjali tal-Europol u anke tal-FBI. Minħabba li teżisti l-biża li Metsola ma tiġix eletta fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla peress li hi kontra l-klikka ta' Delija, hija marret tipproduċi videoclip fil-Parlament stess biex tgħid dak li ntqal lilha f'din is-seduta fil-magħluq. Dan bilan li forsi jirnexxila tirbaħ punti politiċi mal-partitarji nazzjonalisti anke jekk għad-dannu tal-investigazzjonijiet kontinwi b'mod partikolari fil-każ ta' Daphne Caruana Galizia.